Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Mercedes-Benz Malta, La Molizana, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass. La Molizana, bringing restaurant quality food to your home. Mr. Kida Mikoli, kif inti? Tajjeb ħafna. Tajjeb. Jiena meta ltqajt miegħek għatlek inti li sweetheart ta' Malta. Kulħadd iħobbu l-Kit. U għatlek Kit, għatlek jiena rrid insir naf. The man behind the man, ġifieri ir-raġel wara dan raġel li kulħadd jara li aħna drajna ħafna narawk. Fera poġġejta tajjeb. Għax inti tagħti ħafna ma żżomm ħafna wkoll. Sa ċertu punt. Mhux vera. Naħseb sa ftit snin nies kienu jaraw raġel bil-libsa lamtat bl-ingravata u dejjem kollox eżatt. Kważi. Kollox eżatt kif nidher. Imma wara dak il-raġel, wara dik il-persuna minn hemm, ma naħseb minn dik il-mistoqsija li tagħmel. U hemm ħafna. Hemm ħafna, hemm ftit. Bħal kull persuna oħra. Ħafna. Però hemm min jgħaddi minn ċertu esperjenzi li huma naqri iktar ibsin minn ħadd ieħor. Għax jiena wara li tqajt miegħek mort id-dar u bqajt naħseb ħafna fik, ħafna. Morru lura. Inti ta' eta żgħira literalment kellek issir raġel. Ta' 9 snin kellek issir raġel u papa ta' ħuk. Sirt raġel u missier f'daqqa. Ġifri aħna. Kemm kellek ġi meta l-papa kien ġi? 9 snin. 9 snin. Meta kif meta tiftakar lura, x'tiftakar? Ara ħankun onest miegħek illum issa li għaddew kważi 33 sena minn meta miet, il-memorja mhux ma taqbax l-istess. Jew għall-inqas dawk il-memorji sbieħ li jaxtu dawk id-9 snin jibdew hekk jisom jisfumaw ftit. Li niftakar kien li għadha f'moħħi żgur li kull l-istorja ġrat missieri kien qal li jammorru nagħtu l-flus lill-Community Chest Fund waqt miliet flimkien il-belt u kont ħadd gost li tħalt miegħu il-belt tajna donazzjoni fi żmien il-miliet, morna lura d-dar beda jgħid illhom min niftakru li jattuġaw rasu u da raġel ibiħ is-saħħa ta' 30 sena, kellu 30 29-30 sena, u mbagħad f'ħakkatajn daw mar l-isptar minnu ġeħta ras spiċċa l-isptar, għamlu l-testijiet, mit-testijiet spiċċa l-Ingilterra għal-kura, u mbagħad jien ma konux qalu li xkellu ma kien marat serjament b'kanċer u mbagħad 10 xhur, 11 xahar wara miet. Mbagħad hemmhekk ħajti f'dak il-każ ta' ħija speċjalment. Kif għextom dawk l-10 xhur? Jew waqas tiftakar? Ftit niftakar. Tant kemm hu hekk li jiena kważi l-primarja laqqas memorja waħda m'għandi li mort l-iskola ma niftakarx jiena. Xi kultant sħabi jew ikun hemm min jikteb Facebook, isma' tiftakar għal dik, tiftakru l dak, kważi dawk l-10 snin ta' ħajti isom qatt ma eżistew. Qatt ma provajt nifhem għala u qatt ma provajt naħseb fuqha, imma kważi memorji ta' dawk id-19 snin ta' ħajti kważi bil-kemm għandi. Però tiftakar perfettament il-ġurnata li mort l-istrina għal-papa? Tiftakara perfettament? Dik niftakara. Niftakara ċara. Mbagħad niftakar il-ġurnata meta miet. Qalulek li miet. Għax il-verità li il-papa kien marit serjament u kienet ibati ħafna u kien jafu konna nafu, jiena ma kienux qaluli għax ovvjament kont għadni tifel, li ma kienx hemm kura dak iż-żmien qed nitkellmu fil-bidu ta' snin design, 33 sen ilu. Chemo and ma kienx avvanzata kif illum. U domt ukoll ma fim ta' din imma kien għamel suicidju. Però inti meta sir taf ma qalulekx. Jien ma kontx naf le, jiena qalu li miet mowta naturali.
niftakar nimor tant in-nanna wara l-iskola, kien hemm mitziju, għalli morru ntajru l-ħamim, morna tajjarna xi ħamim, qatt ma kont tajjart ħamim f'ħajti, u missieri kien mejjet. U mbagħad mort id-dar wara li tajjarna dawk l-imbirkin ħamim, u x'immorna d-dar nara l-familja kollha jibku. U qalu li l-papa kien miet, u ma kienx qalu li kif miet, imma qalu li biss li kellu ritratti tagħna miegħu. U jinaqqas irrealizzajt għal xiex. Ovvjament, kellu xi ritratti tiegħu ta' ħija ma ġismu. Illum issa bil-benefiċċju li għaddew daw is-snin kollha u niftakar ftit kemm kienet ibati u kemm kont naraħ ibati, kważi kieku kelli ma nafx is-seta li kważi jien stess intemlu ħajtu biex ma naqpax naraħ ibati, ħankun qedlek kollox jibsa, imma kważi tant kemm kont naraħ ibati f'mument minnhom li kważi kieku qallibni oqtonni jew ara x'tagħmel bija għax ma niflaħx iktar naħseb li kieku ma nafx hekk kontx naħseb li kont jista' jkun li kont nagħmelha. Fil-fatt jiena kont ħansaqsik forsi mhux meta kellek 9 snin għax inti għad li skoprejt il-papa tiegħek kien tallaq ġvera. Eżatt. Stur taf fuq il-van għax kont smajt. Nela, niftakar kont mort l-iskola, kont ser l-iskola, u jien minn ħażabbar kont immur skola naħa ta' fuq. Kanna ftit ta' triq, kien hemm persuna fil-van u żewġ adulti biex ma u daw iż-żewġ adulti smajthom jgħidu isma' dak missieru li għadu kif itallaq ta'. U dil-kelma laqas kont għadni naf x'inhi jiena, ġieli smajthom isemmuha. U jien qas idea ma kelli. U mbagħad jisni rġajt smajtu. Iwa tajja ħasra ħallihom żgħar ta' dak kienet ibati kien marit missieru ta' imma tallaq. U mbagħad kont mort ngħid il-ommi ftit jiem wara. Min jaf il-mami. U dik paniku isterika saret meta kont qedtilha, m'għandix tort. Imma fimni l-verità xi darba rid toħroġ da Eventualment xi darba rridu jgħiduli. Għax jien sa dak il-mument kont għadni naħseb li missieri miet mewta naturali jew. Li għalija llum ħankun qedlek kollox 33 sena wara, għalija xorta jisu miet mewta naturali. Kont naf li xorta mhux ħangawdih. Ġifri kont naf li ma kienx għalaw, sfortunatament. Riżultat tal-marda li kellu. Allura jisni kontrassenjat sa ċertu punt. Ġifri inti taqbel mal-eutanazja? F'ċirkostanzi bħal dawn nista' ma nkunx. Għajdli għax titkun kif jgħidu qed tkun fiha. Naqbel. Bħal f'kull sitwazzjoni oħra titkun fiha jiena inti tixtieq il-missierek ta' 30 sena filli ġimgħa qabel taraħ qed jibni dar mbagħad filli taraħ ta' sodda laqas jiflaħ mis-sodda. U inti għat li l-pappa tiegħek kien viżjonarju, kien jibgħatek skola privata. Ara, missieri kien ġej minn familja ma nafx minnu mitħla ta' Ħażabbar imma mill-biċċieni minn Ħażabbar. Ekk, żona hekk nis hekk. Umli ħafna biex impoġġiha b'dan mod. U li ma kellu xu kemm hu kemm ommi riedu jgħadduh lili u eventwalment il-ħija. Tant li kien jagħmel fil-għodu kien imur jaħdem delivery man. U bat fil-għaxija jagħmel xi żewġ part-times fosthom jiskultura kif kienet tagħmel ommi ta' kienet ħid u hekk biex idawru xi ħaġa żejda biex lili jibgħatuni skola privata li kważi laqqas l-iktar familji li jistgħu ma kienu jibgħatuhom lit-tfal imma lili għax ridu jtuni l-aħjar li ma ħadux huma. U mbagħad ovvjament kif missieri hemmhekk imbagħad ħajt inbidlet għax is-sena ta' wara ħarġuni minn din l-iskola privata. Għax il-mamma ma kienx taħdem. Ma kienx taħdem u ma kienx tiflaħ finanzjarjament. Imma f'kull qisu minn hemm irrealizzajt li l-ħajja kif jgħidu jiena laqbieb u jinfetaħ ieħor għax ħriġt minn din l-iskola privata. Mort fi skola oħra tal-Knisja della Sal u hemmhekk qisu hemmhekk kienu jħobbu l-isport u kienet l-iskola tiegħi. L-ambjent li rid jien.
jagħtu importanza l-sport, l-edukazzjoni, bla dubju, akademika, formali kif nafuha, imma hemmhekk jisni bħala sfur, ftaħtu minn ġagaġġa, jisni bdejt vera inkun jien iktar. U hemmhekk bdejt naqra l-ewwel darba fil-pubbliku għax tawni ċans naqra fil-knisja, u dawk kienu l-ewwel esperjenzi li bdew jiffurmawni bħala issa li tħares lura u tajt, meta jina, għalek forsi u dim il-television, għax forsi mill-iskola. Pero inti għatli jena, ovvjament, mort l-iskola ġdida, sirt responsabli ħafna għal-ħuk li kienet kellu 2 snin. Meta mit-missieri hija kellu 2 snin, eżatt. Għatli u l-mama imlitinna ħajjitna. Bħafna affarijiet. Ejwa. Issa ma nafx jekk kunx strateġija ta' aljenazzjoni biex taljanana, jien ma naħsibx li kienet. Kienet it-tnejn. Kienet biex taljanana mit-trauma enormi u traċedja li konna għadna kif għaddejna minna. Li fil-li familja bil-missier u b'kollox u fil-li tlifna fil-pilastru tal-familja. Fil-li mbagħad dak il-vojt ta' missieri ommi mlitonna b'nies vera ek responsabli f'ħajjithom. Li daw b'xi mod hekk konna jew morru b'xi prayer meeting magħhom jew morru xi ħarġa il-ħadd jew wieħed minnhom kellu take away with a line u konna morru ħdeħ. Nies differenti, min accountant, min financial controller, min infermiera. U kellek il-grupp taħbib. Role models u koll. Kelli, f'daw in-nies jisni, ma kellix il-missieri, ma f'daqqa waħda kelli ħafna nies differenti f'ħajti. Ara Melini, kemm taf titkellem meta tkun qed tikkomunika. Ara kemmu diplomatiku, Kevin meta jitkellem hekk. Ara Edward kemmu kwiet, kemmu joqgħod attent xi jgħid. U jien jisni bdejt nixrob. Tkun għadek tifel issa, ma nafx jgħidu tkun żgħir, tkun sponza, tixrob kollox. U vera. Naħseb inti tamma. Tkun minnek u koll. Imma bdejt jekk jisni ommi din l-għażla li dawritna bħafna nies u daħlitna fl-abbatini tal-Kalkara, futbol, ċentru taż-żgħażagħ, ma kienx hemm attività li tara reklam tagħha jekk kien naf kien hemm il-maratona tal-volleyball, jekk kien hemm hekk tgħidin napplikaw morru u le ma m'għandniex ħin. Iddaħħalna f'kollox. U xi kultant hekk noqgħod ngħid, xi kultant jgħidli xi ħadd immisma' ma ġitniex dik l-opportunità. Le l-opportunità inti titmur għaliha. Xi kultant tkun forma ta' reklam, isma' Melanie qed tfittex in-nies għall podcast tagħha. Jekk inti interessat għandek storja xi tajti u tixtieq da, kellimha. Però anke il-mama tiegħek għamlitilkom ħafna u batitkom ħafna, però ġi wkoll min-naħa tagħkom li ma għattux lura, inti kellek triq fej tażel, fej tajt, jiena ħanimxi l-qudiem u ħanirnexxi u ħanpoġġi da kollu warajja u ħankun responsabbli, imma kien hemm triq oħra fejn tista' tażel triq li inti tgħid toqgħod titħassal lilek innifsek għal ħajtek kollha u tgħid isma' Melanie jiena ta' 9 snin mitli missieri. Xtaqt kelli ħajja aħjar, imma sfortunatament dakinhar kien it-tmiem ta' ħajti u jien noqgħod nitħassal lil nnifsi ħajti kollha. U jiena naħseb aħna bħala familja tlieta li aħna konna jisna naħseb għadna fl-imkien mingħajr ma nafu qed nisma' vera ġrat traċedja, ċrat trauma u blajnuna anke tal-rab oħrajn jnexxielhom ituna jekk jisom sistema, jekk jisom struttura. Ma kenniex struttura, ħangonet lek kollox, ma kenniex struttura għax inti qed li dawk il-11 xahar pereżempju meta kien marit missieri, jiena mort noqgħod anzijiet differenti. U daqqa l-mellieħa, daqqa l-fgura, daqqa raħal ġdid, ma nafx fejn ma dorx għax ommi kienet ma missieri l-Ingilterra u jiena u hija konna niġru minn familja l-oħra. Tiftakar ħafna, però fl-istess ħin żlieġa. Ejwa, żlieġa. U dik ma nafx għaliex. Għax jien niftakar ħafna. Għandi memorja tajba. Ġi jekk tgħidli x'għamilt sena ilu jew ftakar daw l-ismijiet jew id-dati, niftakarhom. Imma x'dak li għaddejt minnu jien sa 10 snin jisma ma niftakar kważi xejn. Jien naħseb huwa tip ta' self-defense mechanism fejn il-moħħ isu jagħmilha żlieġa.
Għax jiena ċerta li kien hemm luġieħ. Kien hemm Kien hemm luġieħ. Luġieħ kbir. Kien hemm uġieħ. U jista' jkun li minn dik l-esperjenzi jisniq pajt sal-lum li l-uġieħ nżommu għalija, jew niprova ndawru, jew nattieħ bħaġa oħra. Fis-sens. Li għamlet il-mama. Għabdet luġieħ tagħkom u provat tibatkom hemm biex taffi luġieħ imma mhux qed ngħid li għamlet ħażin tal-mama, imma xi kultant ma nkunux għax jiena ngħid għalija ma nkunx naf x'naqbad nagħmel, ma xi kultant ma tkunx taf x'taqbad tagħmel, allura minflok taffaċċa luġieħ face on tajt ħanħalli hemm luġieħ, ħanoħroġ għal ħajti full on. U jista' jkun li dik influenzatni li, ġifri ħankun qed poġġjanti. Tħobb taħbi ħafna, mhux taħbi qed naħbilek. Imma kif attint għandek mhux l-apparenza tiegħek, għandek your outer, għandek your inner, u inti minn ġewwa isek iżomm ħafna fik innifsek. Inżomm, għalkemm nitkellem ħafna anke fuq l-ġieħ tiegħi. Imma jista' dejjem nifoka fuq it-tajjeb. Jekk kien hemm xi ħaġa li tiddejjaqni ħafna, mhux ħanejdilek ta', imma jekk naf li nista' ngħaddi mingħajra minflok noqgħod niftaħ argument jew għal-argument b'dak li nkun ħanajt. Fil-fatt Ben qalli u di ċajta ħelwa. Ben qalli Ivan kien kun qegħdin niklu platt pasta u kulħadd jaf li l-pasta vera ħażin. Li l-kit tara jikol il-pasta u jgħid tajba u nibdew ngħidlu kit tgħidilna li mhix tajba l-pasta. Vera di true story. Laħseb. Għax jiena napprezza, rajta kien mammi fejn ġejja, għax jien napprezza l-isforz li tkun għamlet persuna biex għamletu dak l-aġin. Qiegħed dejjem nifoka fuq isma' dak il-plattaġin it-toma jaf mux tajba, imma Melanie ħadet sija biex għamlitu. Allura ma ħaqqix proset. Le, u sewwa tagħmel ġifieri. Issa mhux kulħadd jifhimha bħali, naf. Għax imbagħad hemm min jgħidlek imma daqat ħajjgħid il-verità jew dejjem bid-daħqa f'wiċċu u ma tafx hekk qed jgħidlek il-verità jew le. Għax imbagħad hemm in-naħa l-oħra. Il-verità nkun qed ngħidlek imma nara mod differenti. Iġifiri bħal l-eżempju ta' tazza tara nofsa vojta u nofsa memlija, jien kollox nara nofsa memlija, miflok nofsa vojta. Tgħidlix għala, jien naħseb imma riżultat ta' daw it-trawmiet li għaddejt minnhom fit-tfulija. Inti kbirt malajr u għadna, sirt responsabbli malajr u fil-fatt ta' età żgħira ħafna. Fil-fatt ta' 9 sirt responsabbli minħabba l-mewta ta' missierek. Però mbagħad fast forward. Inti kont abbati. Ekku. Abbati sa 17 sena. Ekku. Kont bilaqal ħafna. Mela kont ġurnata nibdija bil-qoddis kull-jum. Per-Rosarju. Però darba minnhom sħabek iddeċidew joħorġuk magħhom. Kelli relazzjoni ta' 18 sena kelli l-ewwel relazzjoni ma' tfajla. Ma ħdanx kelli tfajliet fajti. U kelli relazzjoni tfajla li damet xi sena, u bad din temmet u jisni hekk kont jisni mhux nalaqad ġo fija, ma kont preferejt noqgħod id-darek, jisni ħassejt li ma nafx wara break-up. Eżatt, jisni ħassejt li kelli bżonn ħin naqa' waħdi. Ma kont immur skola post-sekondarja, x'kelli xi tkelli 18 sena, 17-18 sena, u kont kien hemm sħabi hemm somma grupp ta' żgħażagħ qalu li isma' jamana sejrin dana. Mort magħhom, iltqajt ma' tfajla oħra li mbagħad ftit xhur wara għalt li kien ħajkollha tarbija u dik it-tarbija kienet tiegħi. U kemm kellek żmien? Meta qalt li bdel aħbar kelli 20 sena. Mbagħad it-tifla twildet meta kelli 21 sena. U hemm storja ħelwa oħra li il-baby tiegħek u l-ex-girlfriend kienu ħbieb. Għax inserta li dit-tfajla li kelli relazzjoni magħha ta' sena, ftit xhur wara ukoll kellha relazzjoni ma' persuna oħra ukoll kienet qed tistenna tarbija simultanjament. Bdew jaħsbu li inti tnej. Allura bdew jaħsbu. Ħafna minnhom jaħsbu li kienet tiegħi. Imma
Umbat, kibru daw. Niċċarawa li ma kienieċ. Assolutament. U le, l-lum bil-beneficju li nuqqas esperienzu, nuqqas tkun għadek jisek iblaħ ma nafx. Pero iblaħ jew mux iblaħ, inti ta' 20 sena. Sirt missier ta' vera. Erġajt sirt missier għattini darba ta' vera u fil-fatt, meta tkellimna, għatlek mux ovvja b'nidem daqsek responsabli inti, jisek bil-kem kellek spazju. Tkun tifel, tkun teenager, tkun jina ta' 20, kont għadni nħares lura, najt, kem għamilt praspar, speċi ta' u inti ta' 20, u inti għamilt anki dik turi ħafna il-karattru tijak. Inti, meta di għaltlek ħatkun missier, inti ma maċ u hija madina mux ħanirnexxi maħħa u dabbart rasek. Għajdinna x'għamilt. Le, kelli nerfa responsabilità, l-ġenituri tagħha laqas kont għadni l-dajt magħhom. U niftakar il-ġenituri tagħha kienu saqsewni fuq it-telefon qalu li misma inti mhux ħadd titlaqgħu għedtilhom ma tarax għedtilhom mela jiena ġejja tarbija għedtilhom ma. U fil-verità ippruvajna twildet it-tifla għamilna sentej fl-imkien imma mbagħad ir-relazzjoni ma rnexxitx. Konna inna nennotaw li. Menti tfajt rasek, xtrajtu post fl-imkien. Provajna, xtrajna post fl-imkien, ma ħadmitx. Kienet diffiċli ħafna biex nżommu relazzjoni. B'dispjaċir għax dejjem trabbejt ma rridx nistama jisni xi wieħed. Imma dejjem ixtaq tal-inqas l-ambjent tal-familja li tlajt fiħien, anke jekk spiċċan bat missieri u anke l-preżenza tal-missieri, il-figura ta' missieri tlifta wara 9 snin, imma xtaqt li dak l-ambjent ta' esperjenza ħed-tifla wkoll. Imma sfortunatament għal raġunijiet differenti ma rnexxiex dik, u mbagħad ta' sentej mort lura għand ommi, litteralment. Saqajkom għajjanin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ewan tamrita, il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. U inti mbagħad minn du it-tifla fakkarni isimha? Ryan. Minn du t-tifla kella Ryan kella tu saqejt, inti għat li kont tara kuljum mis-satej sal-5. Però inti għat li xi ħaġa oħra. Għat li mel, għat li jisni ma stajċ nkun missier kif xtaqt jien. Ejżni ma nafx imma d-deċiżjoni tal-qorti u ma kienx fil-konfront tiegħi biss dak iż-żmien, fil-konfront ta' kważi kull missier ieħor, kienet li tara jsu 10-12 siegħa fil-ġimgħa biss. Ir-raġuni ma nafx għaliex għax it-tnejn konna naħdmu kemm jiena u kemm il-mammi tagħha. Jien kelli ħinijiet ftit strambi għax fis-sens kont naħdem day in day out, mbagħad eventwalment kont qed naħdem mill-11 ta' filgħodu sad-9 ta' filgħaxija bl-aħbarijiet, għax l-aħbarijiet jispiċċaw xi 9:45. Allura kienet ftit iktar diffiċli, kont nara biss fil-weekend kważi t-tifla. Allura dik ir-relazzjoni hekk qatt ma kelli opportunità b'10 sigħat fil-ġimgħa qatt ma stajt inkun missier li nibni memorji, mhux memorji mill-isbaħ ta' ma li nibni xi ħaġa hekk meaningful bil-Malti ma tantx nixtieq, ma nistax insib kelma li vera tħalli impatt enormi fuq u fuqha. Il-quality time li huwa. Il-quality time kien li vera limitat. Għax inti bej dak il-ħin jisek x'ħat tagħmel homework. Eżatt, jien kont niġbora mill-iskola mis-satej sal-5 jien il-ħin tiegħi kien u mmur għand ommi għax dak iż-żmien ma kienx kelli dar tiegħi. Mmur għand ommi nagħmlu il-homework u
nelabu ftit forsi, morru sal-bandli u nerġa' wasal għad-dar. U 3 sigħat ikunu għaddew. Jiena rrid insaqsik għax ħafna drabi in-nisa mhux igergru għandhom għalfejn li s-sistema tal-qorti hija ħafna unfair lejn in-nisa, però isek ma tantx tismagħhom il-missirijiet li gergru fuqha. Allura għalija it's a breath of fresh air li nisma' papa li huwa separat u qed jgħid jiena nixtieq iktar ħin ma' wliedi. U di mhux jien biss xtaqta, anke t-tifla meta kellha xi 12 sena niftakar kienet qaltili qalt li balt li xtaqtek kont iktar preżenti f'ħajti. Il-verità, issa jena għamilt żbalji, ħankun qed kollox, mhux ħawaħħal fil-qorti biss. Kien hemm momenti fejn stajt inkun iktar preżenti u jista' jkun ma kontx tajt importanza li xogħol. Ma rridx waħħal fis-sistema. Imma fil-digritt tal-qorti, il-fatt li nkelli 10 sigħat, 12 sigħa fil-ġimgħa, u dak iż-żmien laqas biss fil-weekend, jiġifieri pereżempju 2 l-4 u l-ġimgħa. Jew mbagħad it-3 u l-ħamis il-ġimgħa ta' wara. Fajnejja hekk illum ma narajx li kien tagħmel sens. Li kieku kont xi wieħed li kelli xi rekord laqas li kieku kelli rekord għax la dik hija t-tifla tiegħi. Ma nafx illum nieħu gost nisma' insegwi u għax illum differenti l-istorja, illum nieħu gost nisma' li jidher li hemm iktar bilanċ. Hawn iktar u jekk il-ġenituri ovvjament li importanti ħafna nisħaq fuq għajjena li tkun isseparata bħala ġenituri kolkom relazzjoni tajba mbagħad tista' tiftihem u speċi ta' tajt isma' ħanarhom naqra aktar it-tfal dal-weekend. All right, mhux jiena. U fil-fatt hekk kien ġara x'aħna minkejja li mbagħad aktar tard ma kenniex ftehim li pereżempju torqod għandi fil-weekend u mbagħad omma bil-volontà tagħha ġifieri se tgħid li le kienet torqod miegħi fil-weekend. Inti ftit xhur wara li iddeċidejt tispiċċa relazzjoni tiegħek ma' mit-tifla, bum, iltqajt mal-Alexia. Tantx għamilt single inti u qisek donnok. Xej, kull ma għamilt naħseb laqas 3-4 xhur. U l-istess kont determinat li nipprova dak li qed inti nipprova insib l-nifsi, nara l-ħajja mbarra xini. Pero le, kemm ilek ma' Alexia? Ili kważi 19 sena. Wow. Issa. U inna 13 sena, ħanalqu 13 sena miż-żewġin. U li ħankun qedlek kollox, relazzjoni li diffiċli biex nipprova jkolli xi ħaġa ħjar. Fis-sens li tant kemm vera f'Alexia nara persuna li jenitni biex ikollha ħajja ħjar li ngħid din il-ħajja li vera nixtieq u din il-mara li tgħinni biex ngħix il-ħajja li nixtieq jiena. U fil-fatt hekk ngħid lin-nies ngħidilhom l-iktar deċiżjoni importanti f'ħajjitkom mhux suġġett ħatażel fit-tieni jew it-tielet sena tas-sekondarja il-persuna. Lista d-dejja minna bit-tifel. Kombinazzjoni. Ngħidilhom il-persuna li se tagħżel li ħatqatta ħajtek magħha. Tkun xi tkun it-tip ta' relazzjoni, tista' tkun omosessuali, eterosessuali. Il-persuna li ħatqatta l-iktar ħin magħha fid-dar, dik tkun il-persuna li ħatejnek tkun Melanie, Keith, Giuseppe aħjar. Saqsik di domanda sejtek, nistan saqsik u ħadd il-permission tiegħek. Xtaqt li jkollkom tfal? Tkellimnija ftit wara li żewwiġna u qisu kif ġiet anka qisu ġiet naturali li kienet se tkun diffiċli u konna ddeċidejna li jisma' naħseb mhux ħadd tkun diffiċli ħafna. U mbagħad konna staġibna qattusa. X'isima? Oli. Boy? Le, girl. Kulħadd qed jgħidli boy. Imma x'isima Olivia. Okay. Aħna ngħidula Oli. Oli, okay. Unisex name. Imma tfal insertajna li tnejn li aħna nħobbuhom ħafna. Imma inti bħalissa, you're quite a proud daddy ukoll. Żgur. Għax it-tifla wkoll iddeċidiet li meta ħatagħlaq 21
Kważi qabel għaxi ta' 16 sena kienet tiġa bdiet tkun attiva. Kważi qabel 16 sena, ta' 15 sena kienet tiġa bdiet tkun attiva. Ekk għandha dil-personalità hekk li tixtieq tagħmel xi ħaġa hekk għall-ġid tal-komunità tipprova. Tajt min ħadilha dik. Ma nafx. Naħseb f'ħajjitna jkollna nies diversi, jiena ma nafx hekk. Xi kultant ma tkunx taf jekk tkunx influenza. Li tħares lejku influenza. Nispera. Għax toħroġ għal kunsill lokali, għamlet l-speech fuq il-mental health, ġifieri. U hekk anke l-fatt li tkellmet fuq is-saħħa mentali, hekk apparti li jien vera kont gburi li tkellmet dwar trauma personali li għaddit minna u la saċertu punt għadda tgħaddi minna u li tkellmet hekk pubblikament dwar li tikollok kuraġġ kbir. U li tkellmet dwara jien bla dubju kburi ħafna biha. Ma l-fatt li kif qalt li istess jekk jinexxiela u anke kif qalet istess tgħin il-mqar persuna waħda li tgħid isma' mhux waħditha anke dik it-tfajla għaddejja minna. Għaddejja mill-ansjetà, xi kultant għaddej minn depressjoni, mhux waħdin anke jiena. Brava ħafna. Drajnik Malta kollha dratek bħala newscaster. Tajjeb. U wara 13 sena sparexxejtilna. Għajdinna x'ġara. Għalfejn, aħna speċa konna narawk pal newscaster, konna drajnik, pero intat li mel. Wara 13 sena naqset dak l-entuzjazmu beda. Ejsu bħal meta jkollok ħuġġieġa. U tibda hekk meta tibdi għal ħuġġieġa tkun hekk, ikun fiha. U mbagħad bdiet tnejn hekk bil-mod il-mod u dik il-fjamma li kien hemm fil-bidu ma baqgħetx b'saħħitha. U aħna xedna fil-bidu tal-intervista jisnu ommi dejjem provat iddawwarni ma' nies kważi mhux pożittivi imma li jgħinuni nkun persuna ħjar. Bdejt inħoss li nkont f'ambjent fejn ma kienx hemm persuni li jgħinuni nkun ġurnalista ħjar, nkun persuna ħjar, anzi kont jiena minsu għax-xogħol kont ngħid Marija Santa għandi 10 sigħat ma' persuni li possibilment mhux kollha kemm huma ftit insomma. Toħu gost għatta ħafna ħin magħhom. Ma mhux dik kienet ir-raġuni ewlenija, raġuni ewlenija li bdejt ngħid dejjem it-tambar f'moħħi missieri mitta 31 sena. Il-ħajja qasira. U l-uniku ħaġa li aħna fil-kontroll tagħha hija aħna stess ħajjitna le. Aħna fil-kontroll ta' ħajjitna bid-deċiżjonijiet li nieħdu. Kont qed jekk mhux ħanuħu deċiżjoni issa jaf jgħaddu 10-15 sena oħra. U ngħid jiena ta' 38-39 sena stajt inbiddel ħajti u nipprova xi ħaġa ġdida. Ħanuħu riskju, vera. Ma jekk ma nippruvax, jaf ħaniġi għal 55-60 sena. U ngħid 20 sena ilu kelli ċans noħodha dik. U ma ħadtix. U ma rridx li mmut l-esperjenza dar-remors, qed irrid nipprova, ir-riskju kbir u naf li hu kbir għadu sal-lum. Stajt neqpa' f'dak li ħafna jgħidulu jsu dream job li toqra aħbarijiet u hekk. Immettu li ħan jieħdu r-riskju. Għax inti llum il-ġurnata freelancer, self-employed, kif jiena jien, però jien niftakar jiena kont għallima għal 20 sena. Niftakar ħanajda bl-Ingliż. Niftakar Wayne Dyer, kittib kbir. Kien qal, u ħanajda bl-Ingliż skużawni, do you want to live 90 years or 1 year 90 times? Sabija. Allura isek meta l-ġurnata ma tibqax ittik dak in-nar, x'ħatamel ħatibqa' tirrepeti l-ġurnata jew ħatejxhom? Ma stajx twaġġi aħjar. Diffiċli nipprova nsib espressjoni aħjar minn tiegħek. U inti deċidejt tgħixhom. Ekku, mhux faċli, u kien hemm anke ħbib tiegħi x'fettillek. U għadni sal-lum niltaqa' ma x'fettillek. U kont tajjeb fl-aħbarijiet u kont dana, u kont hekk tuħu gost titkellem man-nies u tagħmel l-istejjer. Imma qed jekk mhux ħanamilha issa u anke kif inhi qed tiżviluppa l-medja għax aħna. Pero inti tlaqt biex tmur ġo uffiċċju. Moġbokx ix-xogħol imma. Għax kif ġrat vera l-arrieda għalt ma' persuna li hija tamis għandha suċċess kbir
f'kumpanija privata, għalt li isma' Kit, għalt li qed infittxu xi ħadd għall-Kamra tal-Kummerċ, għalt li ara tapplikax tkunx interessat, għalt li għandna rwol ġdid. Għalt li naħseb inti tkun ideali għax fil-komunikazzjoni u hekk. Għalt li ma naf li inti mhux interessat, għalt li għax inti tidher għal qalbek. Kemm ma jkunux jafu minn. Ejja, ma jkunux jafu. Ma jkunux. Minti kif tista' tkun taf? Mela jien nista' mun naqra l-aħbarijiet. Imma jiena. U nagħti x'nifhem. Ngħidaw l-affarijiet biex in-nies ma jassumux. But don't never assume li taf x'inhu jiġri fil-ħajja ta' dik li jkun. Ekku, min jaf kemm rajta aħbarijiet. U ġofija kont qed ngħid kemm kienet ġurnata ta' dwejja llum. Min jaf kemm il-programm ippreżentajt jiena u nkun qomt nikbi. Min jaf. Imminti kollok jisek tamel maskra u tgħid ħajkollha nagħmilha bidwejja jew le. U dil-persuna kienet qalt li jisma' applika. Qalt li ma naf li inti dak, qalt li ħanaqta, qalt li għax naf li inti mhux interessat. Le, tela sten. Qed tara nistgħu niltaqgħu. Iltqajna, iddiskutejna, applikajt, għamillu l-intervista, it-tieni intervista u fl-24 ta' frar jidher li ta' 3 snin ilu. Kont irreżenjajt. Fil-għodu mort nifirma l-impjeg ġdid. Vera tiftakar. Vera tiftakar. Niftakarom id-dati. U wara nofsinhar mort irreżenjajt mill-PBS, ħadd kienet sorpriża għal kulħadd. Qalb il-Maltin inqasmet. Ejwa. Imma anka dik jisnix neqpa nagħmel l-istess xogħol u naf kif qed tiżviluppa l-medja. Jiġifieri jien meta dħalt jien nibda naqra l-aħbarijiet, il-medja soċjali ma kien iċċada b'saħħitha, laqas podcast ma kienu jeżistu bħal daw. Illum il-mod kif tagħmel l-istejjer, iġġib l-istejjer u tirrapporta l-aħbarijiet inbidel ta' taħt fuq minn 20 sena ilu meta dħalt jiena. Allura qed aħseb wara kif se jkompli jinbidel 20 sena oħra. Qed jiena jew ħanipprova nkompli ninbidel jiena. Jew inkella ħanneqpa f'industrija jew li biex tbiddel u aktar diffiċli. Riġida. Allura kienet deċiżjoni diffiċli ħafna, ma kontila naħseb fuqha fil-verità, kontili xi 3 snin. Jisni nippjana l-exit strategy, kont ngħid għandi bżonn naħseb verament fuq innifsi u dak li ngħid u nippritka lin-nies li l-ħajja qasira u kull ġurnata rridu nippruvaw nilħuq il-milja tagħha, irrid ngħixha jiena wkoll. Mux immur ix-xogħol xi kultant mdejjaq, u naf ħafna nies li jmorru x-xogħol. Kważi ngħidlek hekk ħanitfaħ hekk naħseb 8 minn l-10 minn nies li naf, 8 minn kull 10 bejgħet ieħor, naf li mhux għal qalbhom ix-xogħol. Imma għal raġunijiet differenti ma jistgħux iqumu filgħodu jgħidu isma' jien ma neqsax immur għax-xogħol, jien kieku ma kellix ix-xogħol ieħor. Għall-bidu mhux ħanaqbad u nitlaqax, il-loans irid inħallasom. L-ispejjeż qegħdin hemm. Pero somehow inti mort f'uffiċċju immerġajt sibtu hekk lura fuq il-medja. Għax li għamilt, ippruvajt xi ħaġa kompletament differenti. Xogħol f'uffiċċju, m'organizzazzjoni privata li m'għandax taqsam xejn mal-medja. Imma ġofija. Kit iħobb in-nies u jħobb il-medja. Impossibbli taqla lil Kit minn man-nies u mill-medja. Allura mbagħad wara 3 snin, wara 3 xhur, skużani, 3-4 xhur, erġajt, kont kellimt magħhom qedtilhom isma' jekk nistgħux l-ewwel immur part-time, mbagħad xarejn wara, iddeċidejt li mmur full-time għal rasi. U saddew 3 snin. Għandek il-flessibilità tiegħek. Bħalek, mhux faċli. Ġifieri jkun hemm momenti li tippanik ja naqra. Il-laħwa jien għandi 3 xhur għandi xarejn m'għandi xejn, m'għandi xejn x'nagħmel. Minn fejn nivvinta xogħol. U litteralment kważi tivvinta xi kultant. Però għal-qalbek. Għal-qalbi. U l-fatt li nqum filgħodu għal-qalbi. M'hemmx isbaħ minnha li tqum kontent u tgħid isma'. Qed tagħmel xi ħaġa li qed tuħu gost tagħmel u tittama li biha qed tagħti gost lin-nies m'hemmx isbaħ minnha. Jiena kont saqsejtek, għatlek x'inhi xi ħaġa li hija insecurity tiegħek, hija xi ħaġa li tibża minnha. Hekk. Is-solitudni. Is-solitudni vera tbeżżani. U xi kultant tiġrili anke jekk tkun l-iktar
persuna popolari jew jafu kien nies li tħossok waħdek. U jien għandi nies madwari li jħossuhom waħedhom, ma jħossuhom waħedhom kemm mentalment u kemm fiżikament. Ġifieri U inti tibżali. Dbeżżani ħafna. Dbeżżani u naħdem biex ma tiġrix. Taħdem biex ma tiġrix li tipprova kemm jista' jkun iżżomm kuntatt ma' ħafna nies differenti. Ma kif jiġri lil kull wieħed u waħda minna, xi kultant il-dak issibu, il-dik ma ssibix f'ħajtek u tgħid imma minnu verament ħabib tiegħi jew xi kultant tibda tistaqsijiet ma tgħid jien għandi il-mobile phone għandi 1000 persuna li naf. Ma min ġenwinament jekk inkun qed nereq, jekk inċempillu seġi salvani jew inkun għaddej minn żmien diffiċli se nsibu, ħajsib 5 minuti għal kafe. U jien xi kultant jien stess xi kultant nipritka u nkun naf b'xi ħadd li verament għaddej minn żmien diffiċli u biex insib ħin biex niltaqa' miegħu. Għax inkun għaddej minn ħaġa l-oħra anke jien nitraskura. Nifmek għax jiena wkoll kelli persuna viċin tiegħi li kellha tgħaddi mill-kimo u kontat ħankun hemm għalija. Però il-ħajja ma tħallik xi kultant tieqaf u hekk ngħid xi kultant min ikun għaddej minn daw it-trauma hekk u trawmiet meta jpoġġu rashom fuq l-imħadda waħedhom ikunu. U għafsa ta' qalb vera? Iva. Tipprova tagħmel li tista', tipprova imma xi kultant diffiċli, ġifieri nifhmek meta tajt li s-solitudni hija xi ħaġa li tbeżżak. Apart il-mart kulħadd jibża minnu. Għalkemm jien kważi nazzarda ngħidlek li kważi s-solitudni nara bħala marda, ġifieri li tkun waħdek. U llum minkejja li għandna l-medja soċjali u nibatlek messaġġ hi Melanie all right. Ma jfissirx li mhux qed inħossni waħdi xorta. Anzi, jiena nazzarda ngħid li minħabba social media sirna iktar bnedmin li nqattaw iktar ħin waħedna. Żgur, dal-mument hekk kif qed nagħmlu issa wiċċ imwiċċ, għidli kemm kellek momenti bħal daw apparti dal-podcast fejn verament id-dedikajt nofsija 3/4 sija għal dak li jkun biex titkellem. U vera sirta fil-dik il-persuna minni. Kemm namlu għadi fil-ġurnata? Rari. Kemm insibu ħin għal xulxin? Rari. Bil-kemm insibu? Issa nsibu mit-skuża, jillawel ħed jien fil-ħodu xi kultant inqumu noqgħod niskrolja fuq Instagram, Facebook. Naħli xi sija. Li prova ma nagħmilix sirt, imma naħli xi sija. Jekk noqgħod sejra. U kulħadd hekk jagħmel jew jidħol TikTok. Jiena nwaqqaf li l-nifsi ngħid dew 5 minuti ieqaf niżel it-telefon. Min flok tgħid isma' jien stajt nagħmel appuntament għal kafe u mmur nara kif inhi Melanie. Kemm nagħmluha? Wasanna fl-aħħar tal-podcast. U kif konna din nitkellmu ovvjament fuq di words of wisdom from Keith xi tgħidilna l-aħħar 4 kelmiet tiegħek. Ma tantx nixtieq ngħid li affarijiet li meċ qabel f'din intervista. Kważi ħanejt hekk esperjenza ta' żgħażagħ li ġi kultant niltaqa' magħhom jgħidu li Keith, inti kieku għadek ħatibda il-ħajja llum il-ġurnati u għadek hekk għad għandek 17-16 sena u ħatibda karriera. X'tagħmel? Kieku ngħidilhom isma' insa daw id-dream job u li ssir miljonarju u li insa kollox. Ara verament, inti, meta s-saqsilek innifsek, x'jagħmlek kontent? U x'taħseb li l-aktar li interessak? Jekk inti vera interessak li toħu gost titkellem ma' nies, mela prova sib xogħol, anke li forsi tikteb li titkellem ma' nies pereżempju. Imma toqgħodx taħseb li l-ħajja ħad tkun kollox wartu żgħar, mhijiex hekk. Il-ħajja ħad tik fuq wiċċek ħin kollu. Allura kieku ikolli ngħidlek isma' sib xi ħaġa li toħu gost tagħmel u wara saqsi lil nifsek verament x'interessak dawk iż-żewġ mistoqsijiet, naħseb ħatażel karriera li vera ħatoħu gost fiha. Jista' jkun ma taqlax flus għax jien uffiċjalment gradwajt biex naħdem fit-teknoloġija tal-informatika
imma għażilt karriera kompletament differenti li naqla nofs il-flus, imma żilt lila għax dak hu li nħu gost nagħmel iktar. Minflok mort f'uffiċċju mal-computers, għażilt lin-nies. Vera, kif għedlek fil-bidu. U kif għażilt in-nies, inti issa wetni li qed titgħallem tajt. Le. Bravo. Dik importanti, dik ftit taħdita fuqha. Tajt le, xi kultant ngħidu iva l-kollox. Għax irridu nikkuntentaw il-kulħadd. Imma mbagħad. U dik hija arti, li tajt le hija arti. Imma kieku nista' ngħid iva u n-nies inħeġġiġhom jgħidu iva għal kull opportunità li jiltaqgħu magħha. Jekk jaraw opportunità li jitgħallmu xi ħaġa aħtfuha. Tgħidu iva di mhux għalija, x'ħan jieħu jien inbilli nitgħallem fuq l-AI. Le mur, għax ma tafx minn hawn sena senti oħra ma mxiex ħatiltaqa' u inti tista' tmur wiċċek quddiem tgħid jien għandi ftit arfin ta' fuq l-AI. Kull ħaġa li ħadd titgħallem ħateqpa' miegħek għal dejjem. L-ewwel nett jiena ngħidlek grazzi tal-li ġejt. Jiena vera ħadd pjaċir niltaqa' miegħek, ħadd pjaċir rġajt nagħmellek din l-intervista. Nispera li nista' dar Jien nista' ngħidlek xi ħaġa mela qatt mettielek. Li qedtielek, imma nixtieq ngħidha pubblikament. Imma tantx kont nafek, kont nafek fuq televiżjoni u inti wkoll għalija kont Melanie Kelly. U hekk jisni meta kont jaħsbu li n-nies nafu xulxin, ma fil-verità ma nkunux nafu xulxin. Bħal nies kont narak fuq televiżjoni, kont ngħid kemm tajba. Imma hekk l-istess kont nara persuna oħra. U issa meta ltqajna qabel din l-intervista, qedtlek inti kważi terapista. Terapista fis-sensi tajjeb li hekk taħdita miegħek tuħu gost li inti tisma' u tgħid kważi kelma jew tnejn u xin tlaqna dakinhar hekk qatt ngħid qed nirrifletti qed qisni mort sessjoni ta' terapija għax vera ħassejtni hekk. Affarijiet li konti li ma nitkellem fuqhom jew dwarhom inti hekk ġeltni naħseb u qisni kemm nixtieq li dik iku jkolli ċans nagħmilha jien ma' ħbib tiegħi jew persuni eżis fajti u nixtieq li ħafna nies jagħmlu dak li qed tagħmel inti b'dal-podcast. Thank you. Thank you ħafna. Mela jiena minnaw għandi fuiħa banderas di icon gerfixtni minnan taġbix perfumery ratwali ma jiena mur il-ġim. It's good. Mela, għek għandi imbit għalik Lejda, grazzi l-Attartenko, ħanpoġġiħ għawek, tajjeb, u jiena l-nistaddar nixtieq ngħidilhom li jekk jagħmlu il-code kellimni meta jordnaw minn fuq l-Attartenko hemm 10% discount. Kit. Grazzi. Xi ngħidlek. Ma kellek xalxiex. Grazzi. Kompli sejrek għax narak il-maratoni wkoll. Parti mit-terapija mentali. Eżatt, ma tkellimniex fuqha, ma naf li inti tħobb l-attività fiżika. Xi kultant nibqa' ngħid u ma nkunux qatt ma ħaniefqu, ġifieri grazzi ħafna, grazzi u qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi lil Hair by Ellison għal xar, lil Gabby għal makeup, il-Lipsi għal libsa u lil Luxonas għas-sett. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġġub lilkom minn Mercedes-Benz Malta, La Molizana, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass.